Il-Prim Ministru Robert Abela, akkumpanjat mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri, żar il-kumpanija Michael Gregg Financial fir-Raba ta' Għawdex li qed timmarka il-25 anniversarju mit-twaqqif tagħha u ltaqa' ma' tmexxija u l-ħaddiema tagħha. Il-Prim Ministru ġie informat dwar il-kumpanija li liċenzjata mill-MFSA biex toffri servizzi finanzjarji lil klijenti f'pajjiżna. Imwaffqa fl-2001 din illum topera minn uffiċini fil-Belt Victoria kif ukoll f'Birkirkara. Sit il-kumpanija Michael Gregg, meqjus bħala wieħed mill-pjonieri tas-servizzi finanzjarji f'Għawdex, kien onorat bil-Midalja l-Qadi tar-Repubblika fl-2015 bħala rikonoxximent għal kontribut tiegħu lejn il-pajjiż. Il-Prim Ministru faħħar il-kisba u tkabbir ta' dan in-negozju tal-familja tul is-snin, waqt li tenna l-impenn tal-Gvern fl-appoġġ lin-negozji, b'mod partikolari dawk żgħar u medji li jikkontribwixxu għat tkabbir ekonomiku u l-ħolqien tal-impjiegi. Il-Prim Ministru refera wkoll għal miżuri mill-Gvern biex il-kontinwità tan-negozji tal-familja tiġi faċilitata. Fosthom l-emendi fil-liġi relatata u tnaqqis fit-taxxa tal-bol fuq it-trasferiment tan-negozji bejn membri tal-istess familja.